Jien Wayne u dis-sena ħadsem fil-Junior College Hack Club li huwa grupp ta' studenti tal-ewwel u tas-tieni sena li nħobbu l-computers. U dis-sena bħala proġett iddeċidejna nagħmlu replika tal-logħba Asteroids li ħarġet fuq l-Atari fl-1979. Għal-logħba tagħna aħna użajna il-game engine Unity li tagħmel game development ħafna iktar faċli milli kienet dak iż-żmien. Il-logħba hija sempliċi fejn għandek spaceship u trid tispara lill-asteroids qabel jortuk. Meta tispara l-asteroid jekk tkun ta' ċertu daqs tinqasam fit-tnejn u jekk tkun żgħira tisparixxi. Parti tiegħi kienet li nieħu ħsieb li nagħmel l-asteroids, jiġifieri li jiġu kreati, li jimxu u li jinqasmu. Biex jiġu kreati l-asteroids, tintgħażel kantuniera fl-iskrin u tintgħażel angolu bejn 0 u 90 grad. L-asteroid tiġi minn dik il-kantuniera b'dak l-angolu. L-asteroid ukoll għandha ċertu speed, ċertu size u ċertu shape li dawk jintaslu meta tiġi kreata. Jiena Liam u ħadd ħsieb bil-mechanics u l-physics tal-bullets. Il-bullets jintuża sistema ta' intuiti physics biex taraf meta tolqot waħda mill-asteroids. Jiena ħadd ħsieb ukoll li jekk il-bullets hemm tolqot asteroid, l-asteroid jinkiser u l-plejer jingħata minn ammont ta' punti. Jiena Xavier u fil-logħba Asteroid Attack ħadd ħsieb id-design tal-main menu u l-mużika. Il-main menu huwa l-ewwel screen li jiġik meta tiftaħ il-logħba, allura tkun faċli biex in-nies jużawha. Għall-main menu sibt background xieraq u għamilt it-text u għall-mużika sibt mużika xieraq biex idaħħlek fl-atmosfera tal-logħba wkoll. Jien Kyle u ħdimt mal-Hack Club biex naħloq Asteroid Attack. Jien kont involut fil-moviment tar-rocket kif ukoll fil-mużika li tisma' waqt li qed tilab. Il-moviment għamiltu bla gravità, jiġifieri r-rocket ma taqax minn posta u l-plejer jkun jista' jimmira u jinnavika mal-asteroidi faċilment. Rigward il-mużika, għażilta biex tkun taqbel mat-tema u li tkun simili ta' dawk il-logħba antiki li minnhom ħadna l-ispirazzjoni biex nagħmlu dan il-proġett. Nistedinkom tippruvawha u nispera li tiġobkom.